16 Ottubru 2017, ftit qabel it-tlieta ta' wara nofsinhar. Isir magħruf li seħħet karozza bomba fil-bidnija. Fl-eħħa ta' berqa tiġri l-kelma li l-vittma kienet il-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Minn dan il-jum beda kapitlu ġdid għal pajjiżna. Reġgħet bdiet id-diskussjoni dwar kemm verament qed ingawdu l-vera demokrazija u l-libertà tal-espressjoni. L-istess diskussjoni li kienet l-ordni tal-ġurnata f'Malta aktar minn 30 sena ilu. Mill-qtil ta' Defni Caruana Galizia issa għaddew sentejn, iżda xorta għadna qed nistennew li ssir ġustizzja. Għaddew sentejn li matulhom il-gvern kaxkar saqajh biex jaħtar inkjesta indipendenti. Minnaħa l-oħra, il-moħħ wara dan l-assassinju għadu ma nqabadx. F'dan iż-żmien, eluf ta' Maltin baqgħu jinżlu fit-toroq iġeddu l-memorja ta' Defni Caruana Galizia. Maltin li għadhom qed jistennew li toħroġ il-verità dwar min ordna l-qtil tal-ġurnalista u għal liema raġuni. Matul il-ġurnata l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mexxa delegazzjoni magħmula mill-grupp parlamentari u uffiċjali tal-partit fejn tpoġġew fjuri b'rispett lejn il-memorja ta' Defni Caruana Galizia. Wara li tpoġġew il-fjuri, membru tal-familja Caruana Galizia daħlet quddiem il-mafkar u remiet il-kuruna tal-fjuri li kienet għadha kif tpoġġiet mill-Partit Nazzjonalista. Għal dawn ix-xhur, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għamel diversi talbiet biex il-gvern iniedi l-inkjesta indipendenti fil-waqt li appella biex tintrefa' r-responsabilità politika b'enfasi biex il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali jirriżenjaw. Fis-6 ta' Diċembru li għadda, il-pressjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista waslet biex saret seduta speċjali fil-Parlament rigward dan l-assassinju. U qabel il-waqfa s-sajf, Adrian Delija kien kiteb lill-Prim Ministru biex il-Parlament jiddiskuti b'mod urġenti it-twaqqif ta' inkjesta li tkun tassew awtonoma. Sa dan it-tant lejlet din it-tifkira, il-Parlament iddeċieda li s-seduta tal-erba titħassar wara inizjattiva tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li ntlaqat ukoll min-naħa tal-Gvern. U matul il-jum saret ukoll tifkira fil-bidnija, fil-post li fih Caruana Galizia inqatlet b'mod barbaru. Bil-Partit Nazzjonalista iħeġġeġ lin-nies jattendu għal velja ta' filgħaxija.